F'atmosfera ferriħa ta' daqq mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta, xalata ta' attivitajiet, target shooting, dawrin fuq il-bastimenti marittimi, dimostrazzjonijiet ta' rimi ta' armamenti esplosivi, diversi workshops u lob ta' tfal waqt l-Open Day f'Hay Wharf. Il-kaptan Kayli Ġelfo qalet li landa din l-Open Day u għalli il-pubbliku jkun marraf bil-ħidma ta' kuljum tal-Forzi Armati ta' Malta ikun jista' jiltaqa' mas-soldati wiċċ imwiċċ u jistaqsihom li jixtieq. Il-Forzi Armati ta' Malta hija maqsuma f'diversi unitajiet u fl-Open Day kien hemm mill-inqas membru wieħed minn kull unità li tinsab fil-Forzi Armati. Għanna kemm l-art, kemm is-soldati tal-ajru, kemm is-soldati tal-baħar. Ftit tal-ħinilu kienu is-soldati li jagħmlu parti mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta li dawn huma xogħolhom full-time bandisti professjonali. Apparti bandisti għandna wkoll electricians, għandna wkoll mechanics, rescuers, kokijiet. Ġifieri kull xogħol jew karriera li wieħed jista' jaħseb issiba fil-Forzi Armati ta' Malta. Din l-attività li l-pubbliku jidher li jfittex ħafna issir darba fis-sena.